jinqala kaxdit. Imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid. Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsiebha. Li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna hekk. Aħna korona rridu ngħidula. Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula. Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura. Imma l-aġir tagħna iva huwa nofs il-kura. Iva smajt sew, iva smajt sew. Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew. Ejja law ħanajlek jien, kwarantin flimkien. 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 Ejja law ħanajlek jien, quarantine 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 flimkien. Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina. Qabel il-korona tidħol ġo fina. Il-korona ġabet rabbil kbir. Iva kun ġerk li tatti ħalqek ħin. Li ma tistax inti ma tatix kazz. Għax tal-korona inti ssir il-popazz. Mela kun naf li mus semmi switchi. U kull 10 minuti jien naħsel idi. Jien korona free, nħuħsib saħti. U jekk int ma tatix kazz insaq il-bot minni. Ejja law ħanajlek jien, quarantine flimkien. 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 Kull jum jinqala kaxdit. Imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid. Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsiebha. Li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna hekk. Aħna korona rridu ngħidula. Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula. Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura. Imma l-aġir tagħna iva huwa nofs il-kura. Iva smajt sew, iva smajt sew. Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew. Ejja law ħanajlek jien, quarantine flimkien. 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 Ejja law ħanajlek jien. Quarantine flimkien. Jinselmulkom sinjuri tikka zaħira ta' art nisperaw li intom tinsabu tajjeb aħna id-danu san bl-antivirus tana fuq noli. Nsellimlek ġbejn. Għad nibsaħana għam s-sodda biex nġi mislek il-minkeb. Kif aħna rajt? Bil-ewwel li ringrazzjaw lill-Enemed li grazzi għal-jom waslulkom dal-programm, grazzi kbira lil-Go, grazzi kbira lis-Sura Lozio wkoll u grazzi lilkom billi qegħdin magħna jekk tarawna live jew kien tkunu qed tarawna matul il-ġurnata tajjeb. Ekku, ħajdu fuq xi ħanitkellmu llum. Illum ħanitkellmu fuq it-teleseries min jaf kemm hawn minnkom qed jibbinġjaw dik il-kelma san tibbinġjaw. Ekku, u għeb mill-iktar teleseries maħbub minn nies insertatu kif ħareġ issax id-direttur tagħna du kif riċiva email fil-fatt jekk taraw il-programm. Nofs il-lej tal-bira, san. Ejlu. Nofs il-lej ħareġ. Ma ċakjaġa kien xefi. Ejwa, kien. Ma kien hemm diġà qalli li ħareġ. ħareġ. Insomma, dal minn qapmaraħ dal-famuż Money Heist. Sekonda ħajfottijulkom, tijulhom san, tijulhom. Huwa grupp ta' ħallelin insomma li jiftemu li jisirqu l-ewwel flus. Mbagħad id-deb imma darba minn fid-depositu l-kbir tad-deb ta' Spanja. Għamilnihom hawn Malta. Xi ġifieri? Kenna Money Heists.
Li kellna serqiet. U għek tidħol fuq il-Facebook għadnilkom jek tiftakru x'sar Malta, hemm lista sħiħa. U għadna xi ftit filmati wkoll sa. No, Stampi filmati. Fil-fatt waħda mill-ikbar serqiet li saret Malta, fil-fatt min issuġġerixxa li anke ssir film fil-lista sħiħa, hija meta serqu il-pagi kollha tad-Dockyard. U inti ma tix tara l-lum ma tistax tarax ma tix miftuħa. Dak iż-żmien meta saret tista' tgħid li ħafna mill-Maltin kienu jaħdmu d-Dockyard, jiġifieri kienu ħafna flus. U l-ħadma kienet kbira. Kbira, eżatt. Still money heist. Tom fuq il-flus biex tagħmlu film, ġib il-karozzi ta' dak Mhux nirranġaw ma tal-Arusa, kollhom xi 4 affarijiet lestin bada vent. Issa mbagħad saru diversi hold-ups u banek f'banek differenti, waħda li niftakar jien fi żmieni wkoll u semmew għan-nies hija tal-Casino di Venezia milix ħafna li ġrat laqqas ukoll li kienu ma qabdu daw ukoll sa fejna fien mhux hekk. Insomma, ibqgħu semmulna u jekk tiftakru intom ukoll tistgħu tibatulna hawnhekk orajt xi serqa li tiftakru li kienet saret f'Malta. Issa jekk ma jaqbdux, tkun wittin il-vert tkun ma ġitek tajjeb. Ifhimni bħal money ħajsu joħorġu ta' Kings. Issa ma nafux għax ma nafx kif spiċċa d-lissa. Nien għandek imutu xi tnejn. Però, minn ma tiġix tajba, suna ġew. Ejja. Fil-faħħa norukom daqsxejn serqiet li ma ġithomx daqshekk tajba. Tlaqna bil-filmat. Mela, l-ewwel wieħed qed jipprova jistraq xi ħaġa mis-saqaf wara Still Mission Impossible, marret imma ħażin ħafna il-robbery. Ekku. Barra li ma sera spiċċat ħassar u ħassar l-lom il-ċina. Din ix-xejn kun naf qed tisroq f'xi convenience u waqab mis-sema. U mbagħad biex taxxaqa kienet sejra l-hemm bil-kwiet. Bżarbuna waħda. Li kienu diġà qed jarrestaw xi ħadd ieħor. Ġifieri dipprovaw jisruqha fl tasħin tnejn min-nies. Daw ħelu daw professionals. Bum! Sakemm mhux pulizija dak siebu ħaqqu. Issa dal-favorit tiegħi imma mela innotaw għax trid tinnota sew. Mela di serqa f'ħanut tar-Rolex tista' ngħiduha. Hemm il-dawk qed ikissru l-ħġieġ li ma jistax. Il-ħġieġ aktarx li nispera li huwa bulletproof għax ma jrid jitkisser xejn. Is-sejt jidher li qed iniżżilhom ix-shutters. Però qed jibża minnhom araw. Issa għajnejkom sinjuri trid tmorru fuq nada l-lemin. In-nanna tas-sit ġejja. X'qed tagħmlu t-tifel tiegħi ħadd fottulanu. Ejja! U ġiti kull ma kellha handbag u ħarbet 5 irġiel. Bum! U mhux ċajta għax ħajna xila tagħmel ukoll. Elbithom minn fuq il-mutur bl-spider senses tagħha. Qed ngħidlek kulħadd kull business owner jixtieq li għandu nanna hekk. Issa raw dal-wiċċu tost mela da qiegħed jipprova ġiżirana bil-kwiet. Issa qalna li jena bil-kwiet lil tal-ħanu. Oppu nitla' niġrilem. Innej kara kien imsakkar il-bib. Allura bl-ikbar jisu ma ġara xejn kważi biżbal, jaqbad u anzi ma kienux iħallasha san. Le, xejn. Kien kalm l-owner, kien kalm. Issa, ieħor, mela, dak kien ilu jara dil-lambretta taħdieħ. Kemm nisabiha. Kemm nixtieqha. Vera faċli tisraqali. Kemm tiftaħ il-gate u toħroġ. Eżatt. Li ma kkalkulax biss illi il-mutur mhux se jgħaddilu daqshekk malajr mill-gate. Ma jemma nistax nifhem hekk għaddilu l-isteering kif mhux qed jgħaddilu wara. Sa tant tara l-ħabib tiegħu tistennih barra għax huma kollox bitnej jaħdmu, allura jastarti ħammorru. Qed jipprova jgħaddiha bil-kbir. Bil-kemm qed tinduna li qed Le, frakass ħieħ sa tant lowna li ħaqġi mar fil-kamra tal-ġnien. Bil-mod. Raġqa bideħ sab liżar pala li kien hemm u ġib il-kwit għalih. Ejja U daw kienu zerqiet li ma tantx marru tajjeb. U tajjeb naħseb li nibdew nitkellmu attwalment fuq it-teleseries. L-istess kien hemm lista sħiħa ta' teleseries. Ħafna affarijiet waqt daħek. U wow min qed jgħix bħal ta' Friends bħalissa għax hawn nies li jażlu li jagħmlu l-kwarantina kollha flimkien ġo post wieħed Sander. Eżatt, kun single u hekk tgħaddieha. Ajja, ma li tajba tkun. Semmewna wkoll Toy Boy jien rajtu da pratikament l-istorja tiegħu dwar dan iż-żeffien tajjeb li għandu ġismu. Stripper. Jieħu għalih meta tgħidlu stripper. Le, meta tgħidlu, mhux meta tgħidlu stripper, meta tgħidlu
Gigolo, tiħu, sora ġu. Insomma, da zeffin li jisu għandu l-ġisem tijaj, ġifiri għandu jħajju biex taraw. Vera tajjeb, għaraw. Vera l-bot ġisem ta' Sander. Emmi għollu ma nafx kif nistaw ninsew Stranger Things. Stranger Things, ġenna l-imħu Stranger Things. Fil-fakki, minn Ottubru sa' Deċembru għaw Malta b'dak it-taħwit kollu l-beda jiġri kien jismu Stranger Things il-periodu. Bat kien hemm il-Maltin, kien hemm ħafna, ma jena għet li jibqaġu moħi, ma nafx iftakar xina. Il-klikka, like! Ejja, semmew il-nies u koll. U klassi għalina, ma' da klassi għalina. Laqtitom tajt il-kwarantina. Ma nafx, x'dik hija mistoqsija, tejta għadhom timorru skola. Ma nafx. Imma biex naqtaw il-kursi ta' għanna lil Ġejno! Kif sejjer, xbin? Bomba, jisajjer, id-dar ma ta' meġej, mux faċli, ja? Bla skola kink. Mela, kek, bla skola ġej, Ara, qabel kontu flaxka, per eżempju, fim? Mon il-leġistraw. Umbat mon għanna d-disagazin, għaxe ħobza, xbajtu laħa, mux il-bela trefim. Umbat mon nistriħu għax wara li kell t-tixħi. Umbat mon il-lesen, issa xej minn da kollu. Isma kek, mandekx l-stream għaddeju, għax għed nismaw darbtej. Li? Għattasma li dar kek, zo. Alright, it's alright. Dak jifem ta' tamlu online courses. Mela, dak xriħa kif jiena kif għal-skola. Għal-skola Niggers. Zom, naqrax. Għandu xaħġa għazina. Le naħseb minn ta' Shut the fuck up, shut up. King, ħanarġaw nitlulek. Tina ċas. Mela. Xekjana. Ejja, mill-lider, għanna. Kien ċemplu l-ek minnawn ftiti uħor, nisperaw, u nfakru kom uħor. Emmu, reġaġi, oraj kif għana. Jena għad nintom għad t-timaw Ejwa, Sorry. daħħal xaħat fuq, ma nafx kif. Kienem xaħat zejja. King, għajtinna fuq l-online courses. Mela, dak inventa l-online, għax jena kif għalli daqsek lessons, għad bomba, ma namel xej, u l-tħalla xorta għalli, le ta' għalli għara se għamil ġib kompjuter għax inkalli jaqtaw l-ek il-rejf xorta. Tajjeb, Ġib kompjuter. Taf li tistati għomant il-gvernu tal-li ġib kompjuter id-dar? Ejja, mela, għalli u kol istamun napplika għalli fidejja. Għalli tal-affarijiet. U għalli kif tamil l-online learning, u għamil mofsijan fit-tex line, king. U bħadċa, bil ma sala mal bih dal-line, għalli xlajn, netlu dal-line tal-madum, Isma, King, jena naf li inti donna jolo, tħobb il-nisa. Let's go! Xed tamel ma tintaqax man nisa, King. Għallini kwiet xajrini, kwiet għafaf, palestra, kwiet għadikal. Imma taf xed namel ħaddim trasi, Għazi laqqa sirit nkun daf xed tamel. Għana ħbida jazomma. Imma tinħaddim rasi, kien, taf. Issa sir tajjeb bil-kompjuter, fimt, allora għet neċċetti għanaqra, fimt, kien. Sewa, tajjeb. U għet nerfaħħom, u bħal meta titfall flus il-bank, u meta jkollak bżon mur tiġbidhom, issa għet nerfaħħom, mekku. Issa la jabdi kollox għammuqoru nibda. Għandek ħazna ta' nisa l-esti mela. Mela, maħżen sħiħan. Semmaw! King! Isma, jilla looking forward għax bdejt nitkellem ma' teacher tijaw u koll. U għalli l-qoddim ħan kunu nistaw narawa u koll dil-online class li ħajam. Ħatkun miftuħa l-kulħat. King, grazzi u nselmu għal naqdu miegħek iktar l-qoddim u koll, jek tkun dritt. Sallilna! Ciao! U dak kien ġejno il-King minn klassi għalina. Jekk għankom xi kummenti, għandkom xi kontenut, xi ċajta, ibatunna 997999 jew inkella fuq info@danusan.com. U suppost jekk intkom tixtiequ tagħmlu kuntatt magħna hemm ukoll iż-Zoom tafsu fuq il-link li jkun hemm fid-description tal-programm u tkunu tistgħu titkellmu magħna f'xi ħinijiet mill-programm huwa issa, ejwa Narcos tajjeb. Ottoman, sura ġust. Ottoman ukoll, dak id-drajt għoddi. Ejja tajjeb. Hemm xi ħadd hemmhekk fuq iż-Zoom. Mela, ħanaraw fix. X'għandna guys, kif intom? Hello! Nibdew billi naqdu ma' xez għax kurzita kbira għandi. Xez, kemm inti differenti mxarrab? Ej, għadni għamelt naqa makeover illum. Sabiħ. Rejt, tider, ismin tara serious is. Le, ja. Xiej, idej uku kol.
Għadda ma nistawx Il-rumu ġejjin bija. Ġifiri laqqa solle benġi fi żmien u ma kien tara. Ujdum jeħel fl-arja ek biex jixxut jaxut. Vera, għandek raġun. Ħankelmu Charlene, naqra xejna, xibra għaskellimni Charlene, kif jent? All right. All right. Fej għedin, Charlie, fil-sodda. Le, fuq il-soffijat li għor. Fuq il-sofan, hej. Ma lesti jassoddu. Isma, xar, intom bħala familja, taraw teleseries jes? Dejjem nispiċċa naraħħom waħdet tele-series. L-ħar wieħed li rajt. Inti għandek dak id-don li jorqodlok. Iva, ħab. Tajba, Tajba, xil-biraħ ġra li jek, il-biraħ għatnara dak il-film li suġġerajt li jinti minnaw tarawx xaxet najdilkom jen. Tajjeb, ħafna ma mux għal-kulħat. The Platform jismu. Ħalla raw naqra Luisa. Ej! Kif jent? Xaxa! Xed taraw Luisa bħalissa. Apparti. Għaw sabiħan! Ma mi għeti parlaw daw, ma. Likom! Allora sabiħana. U il-coronavirus. Ekbis tara Volderi. Mela minn tom. Grazzi. Dak bis taraw ma tarawx series bżaqqa. Ma tantx nħobbu aħna. Għaxina norqod kmini ma tfal. Ħana raw naqra il-Kenit. Kenit. Ara l-Kenit ukoll. Għat ma rajt dil-angolatura tijak, Kenit jen. San Pawl kollha. Dil-angolatura tijak wis kera kien. Għadda tidher il-mara wara. Isek għettara, il-xemx nizda mi wara l-mata. Xej, il-familja laqqas tider wara Kenit. Kenit, xtaraw intom bħala familja? Xej, waqal il-mobile fuq il-parti tijaw. Taraw xi Ekku raj, ekku ħjara xa tider il-mara. Taraw xi series intom? Yes. Iva u le, ma Iva. Ġa fimta, Iva i u jorod. Kolla narom. Kolla narom. Mela, Clarice, hello! Weħlet il-nixxu isa weħlet. Weħlet. Ħankunu ma'kom iktar tard, ħbib tagħna, nkunu ma'kom iktar tard. Mela, fuq ta' minn nafżakom xi ħaġa wkoll għax mhux kulħadd. Batut. Għax kont niċċara. Fuq kull min huwa subscriber tal-Go tajjeb fuq Go Stars, hemmhekk ukoll hemm ħafna affarijiet jistgħu issegwu tul dawn il-żminijiet, hemm eżempju kif semmejtilkom il-bieraħ The Good Doctor Season 3, illum ukoll hemm film speċjali jismu Trackdown u llum rajt il-trailer tiegħu daw dwar atleta hekk, vera jidher sabiħ, ġifieri hemm xtaraw ukoll. U mbagħad hemm is-series kollha on demand, eżempju hemm Belgravia, The Temple, Catherine the Great, insomma ħafna ukoll minn xi xtażlu. U apparti daw fuq Noli fuq il-paġna tal-Facebook ta' Noli nħarrukom tafsu like u anka tafsu share biex iktar nies ikunu jafu bina. Hemm ukoll diversi clips ta' tfal illi tkun tistgħu taraw matul il-ġurnata kollha. U mal-ewwel nixtieq nirringrazzjaw ukoll lill-Enemet il-Go u lil-Rej fil-għalosju talli dejjem jgħinuna biex jibqgħu għaddejjin. Ekku dak huwa l-iskop ta' Noli wara kollox illi f'da żminijiet li għaddejjin minnhom jippruvaw jagħtu daqsxejn kif taqbad tgħid. Pożittività lilkom f'mument illi l-kumpaniji kollha mhux li tant qegħdin b'saħħithom, ġifieri dak hu Noli. Il-mistiedna tal-lum Ryan u Josmar, sinjuri. Ejja se jkollna lil dat-tnejn min jaf series jaraw. Valentina Rossi din iffissata fis-series u ħajjita qiegħda xejn series ukoll ġifieri jekk taħares li jasew. U finalment biex nagħlqu għandna żewġ mistiednin interessanti ħafna għandna lil Herman Bonaci li jekk qed issemmi series ma tistax ma semmix lilu u mbagħad il-familja Mikallef tal-Firelight iftakarhom ħajkunu magħna għax għandhom sitwazzjoni interessanti ħafna għamlu diska speċjali li nistgħu norbtuhom mas-series ukoll. Mela, sadattant aħna nitilqu bil-antivirus news tlaqna. Il-konsum tal-alkohol, sinjuri, naqas minn ġolħal imma żdied mill-idej. Veru. Għax kulħadd jitfa l-alkohol fuq l-idej, san. Dak il-bot tas-sanitizer. Xattajt, san. Hej, jiena is-sanitizer bħalissa l-iktar popolari wara l-Profs Gawċi u Fern. U li bil-kontra ħabtitarija is-social distancing ma teżistix miegħi li kulħadd irid imissni, kulħadd jafasni u tibqgħu tafsu fija sa ma jkun baqa' xejn.
U issa kulħadd isu għamlu għalija. Janollu jdejkom dawk li ġieli missew ma' sanitizer qabel korona. Ħadd. U x'qed tippretendu? Li jiena se noqtol il-coronavirus? Kulħadd tidellikni ma' kullimkien u meta ngħidilkom ma' kullimkien għal-ars ngħidilkom il-postijiet li rajt. Kien hemm waħda anke bdiet illostra l-frik ebbija. U apparentament vera jiġu jleqqu. Insomma, qed niftaħ qalbi fuq dan il-programm għaliex qed inħossni abbużat. Roba hemm affarijiet tajbin. Eżempju minn qatt kellu jgħid li jiena sempliċi sanitizer ta' ftit flus kelli nispiċċa fuq l-istess xkaffa ħdej fwejjaħ rinomati. Bħal Paco Rabanne jekk tafu minnu u dal-lejl kien hemm anke Coco Chanel ħdejja. Hemm fuq l-istess xkaffa tal-banju. Anke isni security qabel tidħol x'imkien trid tmiss miegħi bil-fors l-isptar, l-uffiċini għadhom miftuħin, is-supermarkets, it-tenders tas-security f'Malta kollha jien ħadthom. U laqqas temmen, jekk tobsqu intom kulħadd iħarsilkom bl-ikraħ imma jien nobsqilkom u tirringrazzjawni. Ngħidlek qed jaħsbuni istil il-mambierek għax kull imkien issimi, anke fil-knejjes għamilt żmien, knisja tal-Most qabel tidħol, siblili. Il-festi kollha tħassru, però l-festa tiegħi ta' sanitizer għaddejja, speċjalment għall-owners u l-produtturi tal-kumpaniji li jipproduċuni. Għadna xi ħaġa l-lum jew? Biex ma kellek xi ma qatt ftit. Tlift ftit. Għadmet ħbib sew ma xeż. Lebdek maġirani ħalli, sanitizer. L-insewa, u t-tobba xtaqgħu jiġbdu l-attenzjoni illi familja ta' erba biżżejjed għal kull ġurnata roll toilet paper wieħed. Allura ħbib tagħna ma nesaġerawx tajjeb. Ma xiġifieri ekku, qabel miegħek. Jiġifieri jekk tara familja sejra d-dar minn supermarket b'100 roll toilet paper u għandhom erba' biss, żgur li coronavirus m'għandhomx, però jista' jkun li għandhom diarrea akuta, U kemm hu diffiċli llum il-ġurnata, sinjuri, illi tinqeda mill-banek u għalhekk minn hawn nixtiequ nħeġġukom biex kemm jista' jkun tagħmlu il-cards daw tal-bank biex tixbed għax jiffaċilitaw l-affarijiet u jikkreaw inqas konfużjoni, mhux hekk? Ekku, u tnaqqas il-konfużjoni, però illum il-ġurnata saret daqsxejn iktar perikoluża l-bankiera. Għaliex? Għax qabel kif tkun ħadd tidħol bil-maskla jwaqfek is-security, illum jekk tidħol bil-maskla bħal ta' money heist, jgħidu wara, wieħed li jagħti kasna u jistemel li jrid sanda. Vera. Mela, sinjuri, ngħaddu mal-ewwel mistiedna tagħna fuq il-linja magħna suppost għandna lil Ġosmar u lil Ryan. Hallo! X'ġmiel! Fedin, l-Akwarjum Nazzjonali hemm. Kważi. Kif qed qattawa? X'qed tagħmel? Roti. Ifhimni, aħna bqajna naħdmu xorta mid-dar. Teleworking. U fil-fatt hekk bdejna ngħidu din il-ġimgħa, hemm ħafna affarijiet u ħafna stress li normalment kien ikollna fil-ħajja, naf pereżempju traffic minn meeting għall-oħra, ħafna meetings għamilthom mid-dar stess. Jiġifieri naħseb meta jgħaddi kollox, ħankunu ħadna xi ħaġa minna xċertu meetings minn hawn minn hemm. Vera, naqbel miegħek totalment. Żgur li nbidel fik illi l-frenza ma tix daqshekk kolja. Ara, x'differenza. Veru. Għax twalli xari, malek, għandkom kunu tafu, il-ġimgħa l-oħra peresti għal l-barbiera u hekk. Aħna mor nagħmlu xarna kull ġimgħa u l-leħja. Mhux hekk umnalla kif qed naraw. Le! Ara vera fili. Għandkom kunu tafu. Il-ġimgħa l-oħra, fil-fatt tfajta fuq il-Facebook u hekk. Xari twalli, peress ma għamiltux minn ġimgħa l-ġimgħa, xi twalli malajjin, u kollu għaxxaru li morna. Għarux l-istess ħaġa li sibna aħna fil-kaġ ma għox nispjega, ta' Forsu, iġinija, kaxin jitwal malaj, ħabba naqtaw kull ġimgħa, mela darajjen. Stenna, mhux hekk. Ħanaqtalu xahru. Jien fuq jagħmel tajjena ftit. Stage. Vera, kienet li m'hemmx tagħmel.
Let's see how this is going to turn out. Mbagħad imma spiċċa tajjeb, ejja, spiċċa tajjeb, ir-riżultat kien. Isma' imma żomm, ġos ma rinġi tajt ix-xar qabel. Le, żgur li le. Kif Dix ħaġa li tiġi hekk. Imma x'tagħmel tkun f'każ ta' emerġenza x'tagħmel? Ma kellix għażla. Timprovizza minħabba dal-virus, mhux vera? Ekku, taf x'għamilt ħankun għad kollox. Għad naqra YouTube u għad naqra tutorials ta' barbiera differenti. Għajd il-verita tal-barbiera jew raj kif jitqaxxar il-kelb plantkom għattu hija mhux hemmedin. Tara ma jitqaxxarx, tara għalfin. Ħalli nġib il-kelb, sekonda. Issa, ħansaqsikom di ħanajt lilek raj. Għajtli. Din il-sitwazzjoni naqra stramba. Ir-relazzjoni s-saħħita jew inkella stressjata. X'taħseb? Ara, biex ngħid il-verità f'ċertu punt, bħal kulħadd wara kollox nimmaġina, kif forsi hemm aħjar minni. Ma nassumux għax jiena għażlida waħda ma. Għal-bidu kienet xi ħaġa li konna mixtieqin minnha għaliex aħna tinsix aħna dejjem barra il-ked dejjem magħna fil-verità, imma dejjem barra, niklu barra, dejjem nistidnant in-nies, ġifieri id-dar talment kemm niġu u norqdu. U jina kontu looking forward ħafna biex ikolli weekend free u noqgħod id-dar. Dura melilek li jidħol bil-piġama l-ewwel? X'inhu? Jidħol bil-piġama sat-ten? Mela, ma l-ewwel. Allura da li biex joqgħod id-dar issa ħataqa' saq fuq rasu, ġifieri ma kienx joqgħod daqshekk, imma jkun looking forward. Ġifieri l-ewwel ġimgħa kienet vera hekk, bdejt insajjar, tallimt insajjar ovvjament u nsajjar bil-ħin u hekk. Però mbagħad ma t-tieni ġimgħa taf kif naqa' stress. Biex kultant Ġosmar ma jifhmekx u Ġosmar ma jaqbax biċċa bidu, ma jaqbax platt bidu, allura dik tibda. Però mbagħad bil-kompromess, anke nagħti eżempju dak li qed jarawna forsi għaddew mis-sitwazzjoni naqa' kifra tiegħi. Bil-kompromess tagħmlu karta isma' issa jmissek taħsel il-platt, issa jmissek tagħmel hekk. Dejku daqqa ġoħalqu. Nispera li l-mara tiegħi mhux qed taraħ. Isma' taraw serjusis? Seriously qatt ma rajna fil-verità, però bdejna dil-ġimgħa kombinazzjoni. X'qed taraw? Ma nafx x'timmaġinawna naraw. X'nimmaġinawkom taraw? Jien naf di jibsa. Toy boy? Scandal qed naraw. Tajjeb ħafna. Isma' bliebes bdejtu, Bliebes. Ġejtu addictive. Ara, to be fair ma nħobbhomx daw is-series, għax jiena li nħobb xi ħaġa tibdew tispiċċa, fimt? M'għandix paċenzja noqgħod looking forward li l-allesti minn magħhom immur inkompli naraħ. Qiegħed season 1 episode 6 ħanibda. Titngħidlek kif jispiċċa? Le! Ġieli ħadtu malaj xirdu nkomplu x'għandna ħafna mistiedna. Ġieli ħadtu sem f'teleseries. Rajn meta kien żgħir. Meta kont żgħir. Kelli xi ftit insejt, imma meta kont żgħir ħafna tagħmlu. Deċeduti. Jiena le ma qatt ma dan. Jekk kuna ħanagħmlu xi wieħed daħluni. Vera, Ġosma. Mela ejja nimprovizzawa, irridukom tagħmlu xena drammatika ta' 3 sekondi ejja. Titanic. Drammatika? Titanic. Mela. Ħajjetna aħna drammatika. Ejja ma eżempju. Le, ejja. Ejja, ta' parsi qegħdin fejn qed inħarsu aħna huwa l-poppa tal-vapur. Tajjeb, Ryan int qiegħed dik xikku ħad tagħmel. Titanic, Titanic, ejja. Il-kelb bħala se tagħmel bih, ma bħalissa. Ejja nippintaw xi ħaġa oħra. Ejja, tlaqna. Ejja nipprovizzaw xi ħaġa. Ejja. Għatta parsi, għatta, ħarrajt, ma jistax ikun, ma nistax il-laħħa aktar mal-kontijiet. Ma nafx se nagħmel jien. Ħammur nikkjuja l-bank. Ħani ġimgħa ħammur ninferra Ġosba, ma minn xejn! Sewa għal ma xejn l-attur! Isma, Ryan, nizzilu fil-lista. Memx su and a half mem? Tistaw tamlu 2 and a dog. Ġosba jgħod id-dog. ċawarita nibdana! Ajma, ajma. Mela, u nixtruqu fakru kongrazzi l-mistidna il-ħafna mistidna li konna għalaqna ġimma inxandu daw ix-xandirit telqet il-bozza u kol f'sekonda. Taf li jekk sibtek ma jibqax isir minħabba li kunu d-dar
Ma jibqax ismu sibtek. Ma sibtekx. L-lum zgurjet, jekk ikolkom il-bede, bibtana. Tajjeb, illi tafza u naqax bħalissa ma nistax namlu birthday party simma l-menu jgħidulkom happy birthday id-danusan u l-krutana. Ekku. U, sinjuri, din hija bis-serjetà ħafna wkoll il-biraħ tkellmet l-eċċellenza tagħha Mary Louise Colero għaltilna kemm hawn nies illi sfortunatament bħalissa qegħdin isofru il-ġuħ qegħdin mingħajr flus m'għandhomx biex jixtru xirja u l-biraħ kien hemm ħafna minnkom illi staqsewna kif jistgħu jgħinu. Għanna n-numri u xejn. Mela, il-lum ħantellalkom il-numri li tistgħu tagħtu donazzjoni sa 2 euro, 5 euro, 10 euro. Għamilnihom baxxi, għamluhom baxxi għax minħabba żmien. Jekk tagħtu 2 euro tajjeb ħafna. Għada ħantewlalkom in-numri wkoll illi tistgħu tagħtu donazzjoni bl-ikel, ikunu ikel. Ekku, anka forsi dawk li l-fornituri tal-ikel jistgħu jagħmlu kuntatt magħha u jgħidula isma' għandna l-ikel għalihom. Mela, minn daqsxejn serjetà nerġgħu morru lura biex ningħaqdu din id-darba mar-Reġina Maltija emmi. Tat-teleserji sis li tara, kif inti? Ibba kellek xorti ħasen. Qed tidher. All right, li għax ħanejlek wara rajt il-rajn nuġos mal-bxarom ħażin qed nara lili basta bil-piġama tuli. Jien kont nistennik ġejja nbidla sew, l-ewwel tina sera. Inti neħsilt mill-ewwel law? Madni bid-dressing għawnu. Tfuħ tidher, tfuħ. Isma' għandi riħa ta' kokonat. Ma rridx inkun naf xi Kif qed qattaħħa? Ifhem. Nixrob, nikol, bħal Maltin kollha u. Isma' l-lum inqatalek. Nistennew il-friġġ tispiċċa. Illum inqatalek id-dawl ukoll, u x'vjera. Oh, Madonna, la Ma kienu qed jagħmlu xi maintenance u nqatalhom id-dawl. Semmen. Ejja nitkellmu b'serjetà. Valentina, serjetà. Inti tara ħafna serieses. Ta' nara naqa. Ejja. Nara x'qed tara bħalissa. Ara, illum, ara kemm intom importanti, waqqaftuni milli nara t-tieni episode ta' Money Heist, season 4. Ej, kif beda? Tik ngħidilkom minn min? Le, għadda warajniex. Naqtawlek, kulħadd tawlek jara. Isma'. Isma'. Ara ħanafżal kulħadd, ara ma jċempilx ħadd u jgħidilna xi ħaġa żejda. Tina it-top 3 ta' teleseries li rajt, it-top 3. All right, Umbrella Academy ġi rajtu. Le, ħannizzel. Umbrella Academy, wis tajjeb, wis. Iktar. Madonna. Ħannejna. Madonna, l-istorja ta' Madonna? Le, Jane the Virgin, imma dak mbagħad wara xi 3 seasons jiġi ta' hekk. Nallet tgħidli ara x'kont se nibdi l-bira, mbagħad isni. Le, l-ewwel wieħed biss tajjeb. Ara Carlo. It-tifel da, it-tifel. Isma' bħala dieta semmejt qed ħafna, Val. Qed nikol, nikol illum ħatterba maref Nutella minnek u isni nħnaqt. Taf xajdula meta tagħmillek hekk Nutella? Le. Isma' nisew. Tax-xik. Tax-xik, tant tkun tajba li. Le, anzi, tant tkun ħelwa li tax-xik. Ara xed ngħidlek, mhux qed ngħidha b'mod. Tirrepetix, isma' minni. Jinqallat. Ta' whatever. Isma' kemm l-iktar darba li rajt episodji f'ġurnata minn series? Kemm dom tinqattal ġifieri nara series. Tista' toħodek ukoll. Jumej fuq xulxin. U mingħajr kemm nagħmel pipin inħasel u niekol biss. Waqt li nkun fis-sodda. Jien ma nafx tiġrix lilkom. Imma jiena rnexxieli l-pipi nittajmja eżatt li toqgħodli. Ftik il-biċċa ġingil li għamlu. Mhux illum, tifel jon Nutella Ejja, qed ngħidlek x'nagħmel. Sakemm ġifieri ifottuni meta jkollhom il-ġingil vera qasira, ma ġieli meta tkun dik ma nagħmel l-iskip naħaq immur u niġi lura. Da talent. Isek il-kelb tiegħi hi potty trained propja. Val, kieku kellek naf li inti ħadd sehem f'teleseriesis. Imma insa mhux dak li ħadd sehem fih inti. Id-dream. Kieku kellek tieħu sehem f'teleseries li diġà sar il-classics Maltin. Jew hekk għandek moħħok int plot hekk għalik. Oh my God, le Maltin kieku tiftakru ingroppi. Ingroppi, iva. Jew ingroppi jew inkella fenomeni. Fenomeni anka jinki kum għaddeja. Illa xġmil kem kien tajjeb, missom jibdew jagħmlu dak. Jiena naħseb kont għadek żgħira tiftakru l-enigma tal-biża.
Kien jaqt. Le, ma niftakar Shirley Rain niftakar tal-biża. Aħna għanoru għan bitċit minn tijak fi klikkar, għotel. Xu, jgħu met fil-knis, imma kubisna. Xu, jgħu met fil-knis, ja. Ta' kaħlef, mux ħajalli għal il-lix kontra jida tajba. Sound all right? Fejtu inti? Għalla ħares, għamilom ek, daw l-lum. Illum il-ġurnata, dawa dik, dawa kbira. Ek. Naqa moza, biex taħdem miegħek, sewa ejdu. Isma, għamilna karattru klassik ek, tipo jinnaf Nancy ta' ipokriti, tiftakar għal Nancy ta' ipokriti jew xaħat minn dawa. Le. Xaħat li taf, għandek għamilna wahda. Ija jinnaf. Ma nix naf nirreċta, ta' jinti għajbis naf nirreċta, x'ma nirreċtax. Xi minna jek? Minna jek. Minna għalek għet nejda. Jena, mux bitċa. Jena għalija xaġa bħal Kardashian sirti kollok. Il-kelpa duħdejk. Ija. Mela għamlinna xena jek, tipo, taf kif li għandek il-feeling għal-kelb, tifhem? Oh, kelb. Feeling, għamil li pipi fuq is-sodda bħalissa non li. Ħanina, vera drama waħdek inti, drama waħdek inti. Isma, kif qed tagħmel ħabba r-radio? Di interessanti. Kif qed tagħmlu? FM radio bħalissa mid-dar qed nagħmluh, ġifieri. It-tlieta li intom. It-tlieta li le ngħid qed ikun fl-istudio, jiena u Frank mid-dar. Saħat trid imotu, mhux hekk? Isma', la qed insemmu lil Nejt u l-Frank. Huma jkunu kemm xejn kattivi miegħek fuq ix-show. Kemm xejn, kultant ngħidaw jaħmluni. Issa la, inti ma tantx m'għandekx kuntatt tessaġġ magħhom tajjeb. Le, nu pieċi naħħom fil-kamera. Mela allura għax ma tgħidilni xi ħaġa li huma ma jixtiequx li inti tgħidilna fuqhom. Imma bħal xi. Li trid, ħaġa fuq wieħed u ħaġa fuq l-ieħor. Imma di ta' skun backfire għalija. Mhux imbagħad ikellimna u ngħiruhom aħna. Imma għajdu li xidu tkunu tafu u ngħidilkom. Għandhom xi vizzju li ma jurux in-nies imma għandhom tipo jennaf. Nejt għandu vizzju li ma jammettiqat li qiegħed fil-ħażin. Allura dejjem jagħmel drama iktar mill-Kardashians u jkabbar il-biċċa u jkabbar il-biċċa ħafna iktar allura. Il-madof. U Frank. Kif kemm ikun hemm dak il-persuna li tagħmilhom mute u tħallih jitkellem, Nejt. U Frank. U Frank madu, l-aħħar darba mort naħdem naqam l-uffiċċju qabel ma waqafna naħdem l-uffiċċju. U konna jiena u biss u l-boss. Boss? Meta ngħidlek, ħaras Jesus imma mhux biċċa ma jaqafx jgħid min. U jħossu li qiegħed conversation li jaw ħajjagħmel xi deal su Trump. Jitkellem kbir ġifieri. Il-madu mbagħad fl-aħħar jagħmilhom rock and roll. Oh my God. Jajjik. Qastajt nagħmel kol jien. Val, grazzi tal-li kxiftulhom il-borom. Napprezza wara, jek di backfire ja kellimna. Mur, għax ħataħraq. Dak wara ċertu sekondi jintfilek il-television. Mur, ħalli tkompli l-makar. Mur u kompli. ċaħħa, sellinna, cheers. Idealment jaraw naqra l-jenna mbatti komplu san. Lele. Ija, ma, alright, għandek raġun. Mela, il-kompetizzjoni tal-biraħ daħlu xeffajt interessanti. Il-biraħ kena Pizelli u tarbija. U vera sbieħ, vera sbieħ. Ħanibdaw bis-Sinjura Zammejt illi bħas-soltu batitilna il-kreazzjoni tagħha, nfakrukom l-affarijiet. Mitu xi tlep pjanti biex għamlithom daw, imma għax midditom l-isfel, imma dawk li qed taraw huwa maħdum mal-art u ovvjament irnexxiela tikkrea. Kemm brava. Brava, minn hawn garantulkom li ħadd ma weġġa għaż il-babies fil-fiskaturi. Forsi xi pjanta. L-iktar, eżatt. Dik ma tottoċċa l-kompetizzjoni, dak l-eżempju. Għandha livella li għad. Issa ħana intkom x'battulna tajjeb. Oh, da, jasra. Don't leave. Hello, pero xorta jikser naqra liġi, jesa? Għaliex? Għax inti jrid ikollok il xi ħadd ieħor, qed tifhem mejja, ejja naraw. Ma jmurx baby abbandonat. Hawnhekk għandna baby bil-karotta u l-piżelli. Hemmhekk kellhom jagħmlu bil-fors. Frizzati, jidher li dak li jagħmlu r-ridra. Kellhom jagħmlu għamala, jew kellha jagħmlu torta tal-piżelli wara. Ħara li-nies xi ħlew. Da. Kemm tajba. Tajjeb. Għalmen mhux qed jifhem. Qed jilabu l-biljard. Ekku, da faġġittieni,
Fl-ewwel post mingħajr nepotizmu mara xi ġmiel kemm hu sabiħ. Minu? Le ma nafx minnu. Mingħajr nepotizmu. Mingħajr nepotizmu. Sibta bil-maqlub. Biex ma ħasbux li dejjem jiġu minn nies li jirbħu. Mela, dak rebħu il-familja tiegħu rebħu 20 Le, u rebaħhom. Għandu 20 euro, ovvjament jissarfu minn 20 sena oħra. 20 euro petrol jew diesel sena kapaċi kollox elektrik kapaċi. Grazzi għal medvijat fil-sponsors tagħna. Grazzi ħafna. Mela, il-kompetizzjoni ta' għada hija l-oġġetti tal-lum x'inhu ma san? L-oġġetti tal-lum huma skużani għax kelb u xuftej, qed nistenna 4 ritratti ħelwin. Kelb u xuftejn. Infakrukom ir-regoli, iridu jidru kelb, xuftejn u xi ħadd minnkom minn qed jieħu ritratt. Għax inkella ma jkollniex provi illi da ovvjament għamiltu għamintom, rridu naraw il-prova tajjeb. Mela, immorru l-ura s-sujġettu naraw daqxej minn għanna? Naraw minn fuq il-zoom. Hello, ħbib tagħna. Waħda ta' maraj. Qabel niftħu s-sound, ħan saqsikom mistoqsija jien. Jolli jdeħ minn minnkom qed jara xi web minn dawn is-series bil-Malti bħalissa. Ollu jdejkom jekk qed taraw xi wieħed. Hopp, għaddini għand iċ-chicken. Hello. X'qed taraw? Lilek. Mux li, inti insa. Aħna mux li l-ek għet inkellmu l-mara. Għajdinna. Tara l-fejn għajdlek jien. Darreba, issa għazzes. Għajdinna. Il-klikka sorelle l-assjalina. Tara, ora. U top għalik. Kolla. Il-klikka l-iktar għax kienu ġobni għaxet nsegwih. Ta' għax issa hemm naqa' repetizzjonijiet palissa kullhom kien. Vera, għankom iċ-ċans terġgħu taraw li terġgħu taraw. Ħankellmu ftit il-Dorin, Dorin. Dor! Ejwa, badna, Dor! Orrajt, Dor. Ejwa. Għadu fitlam. Kif inti Dor, għadek fil-Blue Light District? Ejva. X'qed tara bħalissa series, Dor? Wenzu Rozi. Ejja, batet fil-fatt, ċan għanna ċed bejnietna tal-program tal-radio. Sorry. Il-number 1 għalik, limu? Il-number 1, limu? Division 7. Division 7. Isma, Dor, tijak jorqodlok waqt li kwa tara s-series jisjaw jibqa mqajjem. Dak ġiġallu pjat. Għajdu thank you, Ħankelmu Klaris, għax l-ewel marna xinnix. Klar? Muħla, jeju, l-ewel. Klar. All right, he. Hi. Et tara xi teleserjes bħalis x'qed tara? Sorelle, Klassjalina, Regional Division 7 Game Over. Daw, suċċessi kbar. Daw l-sfortuna li m'għandix ċans nara. Luisa, intom, x'taraw? Zom, ħana mute jaw, kati ċans. Ejdenna lu. Tal-Malti jdequni ħafna jina. Vera, ma ġbokx. Il-klikka. Twist. U tal-barranin, ċoġbok? Barra l-Dynasty, right? Il-ġdijt jew l-antik? Il-ġdijt. Jibdejtu, mbatt isni għatħanara tal-antik, ma tilifni nara. Mela, isma, inkelmukom iktar tajtu namlu kompetizjoni ma Ben inselmu lil-Ben li għaddi ġalest bil-kitarra. U għadnilkom biex jek ikolkom kontenut ovvjament tibbatu naħna nħdu gost nġibu l-affarijiet 9979799 u info@danusan.com. Imma allu ħantikom xaġa x'tamlu jien. Fil-fakkin hemm diġà minn daħli. Mela di skoprejt din is-sajt li rridkom tiftakru l-isem jew inkella tiħtlu daqsxejn fuq il-paġna tagħna għax għandkom link tajjeb li s-sajt hija GAHAKU, ġaħaku, tajjeb, illi di li tagħmel taqbad ritratti bħal mandijienek u tagħmilhom pitturi antiki ta' żmien ir-Renessans, tajjeb, jiġifieri jgħidu. Għalek! U għed ngħidilkom. Jiena ma stajtx nifhem. Is-sitħa, batlek wieħed tiegħek ara xi ġmiel, dan huwa ta' dan u meta ta' ilbu. U ma jafxem, għandi, għara ġandi għawnek ġej għalikom għanna l-Amanda, illi battit, Amanda ġit tajba. Amanda tiġbaħ naqra l-gajja jisa kif jgħeda. Ġit vera tajba. Vera tajba. Stefni u kol, jekk ija ġit tajba u kol, jena Stefni, eżempju, li għambat għanna dimina Simona, ġit tajba u kol, Miguel, għara Miguel. Naħseb jina ment vera korru. Il-chicken imma tu tara, għara chicken.
Kem ġi sabiħ! Umbat finalment, sinjuri, erġajna Daniel jasra, jimprovajni franka. Ara naqra. Għamel wieħed, għamel tnejn. Isni fester, it's your fest. Ara, dak daw epoki pitturi differenti. Insomma, nerġa' nirrepetija AL għal ġaħaku, GAHAKU biex titlu fuqha u tippruvaw tagħmluha tellaw ritratt u jagħmlulkom kif tridu bħala pittura vera faqa. Mela, wieħed mill-aqwa teleseries Maltin, jiena naħseb l-ewwel teleseries niftakar jindek sot taf kif kien ipokriti. Il-ġingil għadni nafa kollha blamment san. Ekku. Naraw, ħanaraw biċċa qabel. Herman. Hello. Ara kemm jinfen nistankanta ħielek kollha jiena, Vera? Għal xejn jgħiduli biex ninsik, għax moħħi dejjem jewden fik. Dik id-bissima ta' xuftejk, tant tiġbidni lek, mhux hemmhekk ħankantalek, inkella tiraw. Kantata jira l-osko kollu kienet, jew le tinawad. Bdejta jent, u. Ma mamlet ċejta. Imbatat tisma' ħaniprofa nġib is-sod. Kif int, Herman? All right, relax. Il-ġurnata nara ma neħajst illum. Kemm rajt? Qiegħed fis-sitt episodju. U kemm fih 8 id-darba wkoll? Hija 8 fih. Mela llum tieklu. 100%. Strejna. Kemm intom ix-xurtjati, għax għadna ma missejniex miegħu illum. Għadna ma rajt xejjena. Herman, kif qed qattaħħa l-ġurnata naħseb tara teleseries iżjena? Le, fimni, bħalissa, fimni, jiena kif kulħadd jaf fil-ġurnata kelli restorant, ovvjament għadu għandi ma magħluq. Sfortunatament minħabba din is-sitwazzjoni biex ngħidu hekk imwera għax ma nafux fejn qegħdin fil-verità. U speċi qed tagħmel ċertu xogħol tal-uffiċċju ma kemm ħaddhom tagħmel xogħol li kelli backlog qawwi ta' ġifieri. Ġejt tiegħek imma x'jiena wkoll għandi bżonn imma xo imma. Imma bla fil-verità għadni bla ftit. Ara di ma nafx tħossux bħali, imma jien hija ċorta fis-sitwazzjoni, ċorta sissa għadna nċexxku naqra, ġifieri ċerta ngħidu nċexxku nagħmlu x-xogħol sewwa. Mhux hekk mhux affarijiet. Però xorta m'hemmx issu dak ftit li taħdem, allura. Herman, ħanitkellmu fuq is-suġġett naqra. Inti kont wieħed milli bdejt ipokriti. Kif ġitkom l-idea li tagħmlu ipokriti dak iż-żmien? Libsena kienet? Kienet fin-97, eżattament, meta il-head of programs dak iż-żmien, anzi il-manager, jew iċ-chairman seħru tridu kien Berto Marshall, biss ma Berto Marshall tqajdu kien għaqel. Viva. Grazzi, imma fil-min kepatas, de? U kont tatlu xi ħaġa li għandi xi ħaġa frasi, qed tifhimni? U ovvjament kien avviċinani u bdiet minn hemm it-triq ta' ipokriti. Kienet xi ħaġa ġdida lina xi aħna konna dejjem teatru prattikament u television kienet xi ħaġa li qatt ma minnija fil-verità. Kienet challenging kbira. Ma nafx hekk tafux li grazzi għalikom Sander sar famuż ukoll. Ta' Sander, Sanders kont. Għax hemmhekk. Sur Sander, oh. Isma' li sem qabel jiena ġifieri fil-verità. Inti mbagħad wara dak għamilna tal-lini x'kien jismu? Simpatiċi. Kien kbir ukoll. Ritt mura xi ħaġa komika u mbagħad bdejna il-famuż simpatiċi. U dak li qed naraw hemmhekk ta' Dum Benejt dak x'kien mbagħad. Isma' hemm xi ċans li nerġgħu naraw xi wieħed minnhom. Xi remake hekk jew ikompli. M'għandix il-ħsieb fil-verità. Missa għandek iċ-ċans taħseb. Naħseb iva, ma meta ħadd id-deċiżjoni wara 20 sena filming kuljum. Dax ta' il-lejl, nofs il-lejl, sjata fil-ħodu. Għajjejt. Kieku kellek tażel wieħed minn daw kollha li għamilt inti. Li mikun l-iktar wieħed għal qalbek? Ara, jiena inħobb ħafna il-Dum Benejt.
Ovvjament kelli l-parti prinċipali, biss dik kienet imwiegħda li ħassir mill-mibki Josie Coppini. Ovvjament Josie Coppini madux magħna, ilu li miet issa miskin, illi tħalt f'żarbun daqsxejn ibes. Għamiltu tajjeb għax kwaħt ba' jiftakru fil-verità. Ħanarek għadekx fil-parti. Biex nagħlqu din l-intervista, ħanitolbok tberikna, Fader. Kun imbierek ibni. Grazzi, benedizzjoni, Fader! Grazzi! Ciao! Grazzi kbira. U tajjeb il ngħidu illi l-eżerċizzji ta' Fader Gordon ħajibdew minn għada. Ija xillum isna qegħdin tikka żgħira tard. Naqra tard għall-eżerċizzji. Mela, sinjuri, ngħaddu mill-ewwel għall-kompetizzjoni biex nippruvaw nrebħu 30 aw 20 euro voucher grazzi għall-Enemet. Flimkien ma' Ben. Ben, kif inti? Iftħulu l-Ben? All right, Ben. Ok, mux għazina tam ok? All right, hemm xi series li tħobb tara int jew? Ifimni, ħafna drabi ma tantx kolli ċans, imma dan l-aħħar kont qed nara fuq nista' nsemmi u naħseb. Mela u tiju, Netflix u rajt Designated Survivor. Vera kompetizzjoni kbira ma' Netflix. Issa t-niddeja li semmejtu vera xi kissirna ekku. Xogħol taħjar intu. Tajjeb ħafna vera Designated Survivor. Ma rajtux għadni, ma rajtux. L-isbaħ il-one, jekk tridu naraw season żgħira u tajba, jekk ta' malaj self-made. Self-made, xi 5 episodju 6 vera tajjeb. Jew unorthodox ukoll tajjeb bħalissa. Benjamin, femna ftit x'in il-kompetizzjoni tiegħek lil dawn in-nies li qegħdin magħna fuq iż-Zoom. Mela, qed nagħmlu ċuħ familjari, jiena ħnibda ndoq, kif nieqaf titu tkomplu id-diska intom. Ħajażlu Daniel jew Sander xi ħadd. Għalik, Jien, 1, 2, 3. Mela jiena ħanażel lil Steve Ellul għax qatt ma rajtu sal-lum. Steve. Iċċaqla, Steve. Steve, jom waħħel. Jom waħħel. Steve, iċċaqla naqra. Ejwa. Hello. Steve, int hemmhekk? Le, Steve mhux hemmhekk, korrekt. Kultant jaħlu n-nisa. Mela, nipprovaw il-Luisa. Luisa, ħanaraw. Presente. Mela, Luisa, ħajibda jdoq Ben u inti tkompli. Jekk tkompli intu 20 euro grazzi għall-Enemet. Tajjeb? Thank you. Tlaqna Ben, fidej. Tieta sowejja. Mela, tlaqna. Now that she's back in the atmosphere with drops of Jupiter in her air. She acts like summer and walks like rain. Reminds me that there's time to change. Since the return on a stay on the moon, she listens like spring and she talks like June. Tell me. Ma tistax tana ċez, ċez għandi fidi l-lum. Għandi fidi. So tell me. So tell me. Xiex ġabda. So tell me. Nġibom minn ħalqi. Għaddina, badgu. So tell me. Are you gonna make this time? Aha, ma nafiex u koll. Steve Ellul, tafa, Steve Ellul. Għadu waħħad. Charlene. Tana Charlene. Ma tafiex. Ma tafiex? Jien naf Kyle, Fawreja, fa Kyle. Ma nafx. Ma jafx, Dorin. Despacito jien naf. Despacito ta' Clarice. Ben. Clarice Borch waħla. Luisa, ek xaħat jafa jitħol issa fuq id-zoom. Luisa, għajdinna. Ejja. Oħra, xini? Le, xsibtek tafa, jmur ġibt il-lyrics. Xej għalja. Ben. Despacito ma Dorini. Ben. Għalaqa, Ben. L-20 euro ħantu għamli. Ejja. Għara xes, ismaħħa That heaven is overrated. Tell me, if you're a shooting star, one without a permanent scar, and did you miss me while you were looking for yourself?
Na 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 na. Issimha mxez! Thank you, Ben! Darmanin, ċabċipa! Mela Ben, juhu l-petrol għallum, tajjeb, grazzi għall-element daqsek. Eżad, mela unek nishtiq kolli ringrazzja l-Red Orange li huma il-moħ wara dan il-proġett u koll il-tim tagħhom jaħdem qatih biex ta' kuljum anka fuq il-Facebook page tagħna li dejjem ikun hemm posts interessanti u tirajn grazzi kbira lit-tim kollu. X'namlu san? Tana, morru għall-aħħar mistiedna l-għanna li kom illum. U daw jekk issa l-kant minn għand in-nies ma kienx daqshekk tajjeb barra minn għand Ben, minn għand daw tara kantu mużika tal-ġen. Sinjuri għalikom il-Mikallefs! Oh, yo! Kif intom? Min hemm, ħanaraw, min hemm? Mina Michelle u Daniel. Hello. Hello Dan, u l-oħrajn fejnhom? Isma, għax din interessanti. Intom toqodu kolla fuq xulxin, no? Eżatt, kolla ġo. U difi għal-vantagġi jew l-izvantagġi? Il-vantagġi għan zgura xe presa nifsu minn għal-kjoċin, U zvantagġi? U zvantagġi li jek t-prova taħrab mid-dar jisibuk. Eżatt, U għallur intkom kif tajdlu? Tajdlu eżempju, Richard! ħalib tal-bot! U għandhom offa komuni, zan, għandhom offa komuni. Isma, taraw serje sesentkom in ġenerali? Ejwa, ħafna. Faqqawna l-axħar li rajtu, eja. Palissa għadin naraw Tern, kontet taranti. Xkien? Ma tanċu popolari. Ma nafx għan xeraġuni ma tanċu popolari. U xismu? Tern Washington Spice, fuq il-gwerra tal-indipendenza tal-Amerika. Kontra l-Inglisi. ħannizlu jena. Ħafna tajja. Għaw ġennuni, għax deprilu program svin, issa liru. Għalissa għatnara Godfather of Harlem. Terġa. ħannizlu kol. Isma, u tarawhom flimkienek bħala familja tiltaqgħu jew kulħadd talih. Le, għandi xorta naraħ mal-marajin. Isma, intkom ftitilu għamiltu biċċa xogħol vera tal-ġen u ġejtu f'moħħna wkoll għaliex ċaw bella li llum ħareġ propju ma neħajst hija d-diska li saret tant popolari minħabba din it-teleseries. Intom battuha u għamiltu biċċa xogħol tal-ġen. Ngħidulna x'għamiltu, spjegawlna. Ma nix nisimaw. Għajjat naqra Ma miex. nistax nifhem lilu nisimaw. Nisimaw, kulilek le. Prova jent. Den, prova spiegalnient, ħanara. Tistema. Nien naħseb imjut jak. Lilek mux nisimaw, kim mar il-ħuket nisimaw. Den, tkellem. Richard kiteb diska. Richard kiteb diska. Tara lilek nisimaw, Kiteb diska Richard u batilna l-chords għallen nasma għamlu bicċa bejnietkom għamlu xaħġa malajr da għamilni ġiġ minn 20 minuta. Ma Richard għad jikteb id-diski u għek. U għamiltu din il-bicċa xoll li ħanal u l-program bi għallum tajjeb? Mux tinstema! Intom, kemm għandkom mikrofon seb? Isma, ma tkomx program. U jistema ħanara, miex, tkellem. Ma nafx. Ejwa. Very directional dak il-mikrofon mid-dritt, eżatt. Biex, għal-inna l-program inti. Issa. Ma nafx biex, jow hemm xi ħadd. Ara, tista' tagħmlilna daw. Oqodu id-dar. Oqodu id-dar. Ġewwa. Mela miex, grazzi lilek, ħalqu propja bil-diska tagħkom.
Grazzi tal-messaġġ sabiħ li għaddejtu minn hawnhekk nixtiequ nagħlqu l-programm tal-lum. Nirringrazzjaw mala l-sponsors, l-Enemet, il-Go, il-Red Orange kif għal Daniel tal-li. Il-Rejfil Alozio. Il-Mattress Collection tas-sodot li din fuqhom, it-Top Socks tal-kalzetti u l-ġejb is-sors tal-li provdewna l-portieri. Grazzi lit-team kollu li jipproduċi dan il-programm. Three Wise Men Media u nfakkarkom ukoll illi ġejjin programmi mazza. Eżempju għadha ta' fuq xi ħan nitkellmu għajdna. Għadha ħan nitkellmu fuq jekk is-sinjali tan-nuqqas ta' grooming u x'qed jidhru għandna lil Xaxa, għandna lil Henry, għandna lil Pawlu Borġ Bonaci u diversi mistednin oħra u ġejjin ukoll ħajkonna programm speċjali ġej ħajkonna lil Mini u Gris. Lil Mini u Gris u suppost anke l-Prim Ministru ħajkonna. U tinsawx dan huwa Noli, minnu barra u minnu ġewwa, ċewwa